Il-Partit Nazzjonalista ressa appell fil-qorti sabiex jiżgura li l-Avukat tal-Istat jaġixxi fid-dawl tal-frodi tal-isptarijiet ħalli l-pajjiż jieħu lura l-400 miljun euro li ingħataw mill-Gvern lil Vitals u Stewart. Ir-rikors tressaq mill-Avukat Edward De Bono fisem il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u x-Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija. Kien fil-11 ta' Lulju meta l-qorti tat id-deċiżjoni tagħha fil-kawża kontra l-Avukat tal-Istat Chris Soler fejn ġie dikjarat li l-Avukat tal-Istat għandu bżonn il-permess tal-Prim Ministru biex jaġixxi. Iżda f'dan l-appell il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li huwa fid-dmir tal-Avukat tal-Istat li jaġixxi fl-interess pubbliku u m'għandux ikun suġġett għad-direzzjoni jew għall-kontroll ta' persuni jew awtorità. Biex iressaq pożizzjoni b'saħħitha f'dan l-appell, il-Partit Nazzjonalista preżenta numru ta' dokumenti fejn fost oħrajn jiġi kwotat il-Ministru Owen Bonnici jgħid illi l-Avukat tal-Istat huwa Avukat tal-Istat kollu mhux tal-Gvern biss. L-appell ta' 22 paġna jirreferi għal dak li jgħidu l-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta u jingħati li l-Avukat tal-Istat għandu jaġixxi fil-ġudizzju individwali tiegħu u m'għandux ikun suġġett għad-direzzjoni jew għall-kontroll ta' ebda persuna jew awtorità oħra. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jaħdem biex toħroġ il-verità kollha dwar it-tliet sptarijiet u kien grazzi għall kawża li kien fetaħ id-deputat Adrian Delija illi d-dil tal-Vitals u Stewart kien kundannat bħala frodi u aktar tard ittimbrat ukoll bħala ftehim li sar b'konfoffa. Il-gvernijiet ta' Joseph Muscat u Roberta Bela baqgħu għal snin sħaħ jippumpjaw il-miljuni f'dan id-dil skandalus u ħadd mill-Ministri ma kellu il-kuraġġ jikkundanna dak li kien għaddej.